Il-protesti. Ta' spiss naraw minnhom fit-toroq, kemm f'Malta u anki lil minn xtutna. Għalkemm wieħed għandu kull dritt isemma leħnu dwar x'qed idejqu. Huwa mezz tajjeb ta' kif wieħed jakkusta dak li jrid. Id-Dramma Step Forward jesplora dan kollu grazzi għal grupp ta' 6 atturi li b'interpretazzjoni tagħhom se jnigżu l-udjenza fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Neil Grima, id-direttur, spjegalna li id-dram inkiteb fil-Kanada xi snin ilu. Għal ukoll li jekk kif it-Teatru Manwel aċċetta li jilqa' dan id-dram, anki minħabba li l-atturi kollha ħarġu mill-programm edukattiv tiegħu, Grima mal-ewwel kien jaf x'kien il-messaġġ li jrid iwassal fid-debut tiegħu bħala direttur. Meta xaħat ikollu problema u jiddeċiedi li jipprotesta fuqha, hemm ħafna affarijiet li jaffaċċja ruħu miegħu. Allura forsi mhix daqshekk faċli li l-ħaġla tiġġieled għaliha jirnexxielu jagħmel. Għalhekk aħna naraw il-proċess u ma xiex dan nies jiltaqgħu biex il-punt u l-għan u l-iskop li qed jiġġieldu għalih, ovvjament fl-aħħar jirnexxielhom jieħdu dak li jixtiequ mingħajr ma jkun hemm ġlied u vjolenza. Għalkemm imxew mal-iskritt oriġinali, l-atturi faslu wkoll xeni ta' teatru fiżiku biex iwasslu il-messaġġ tagħhom aħjar. Sara Amato, waħda mill-atturi, qalet li dan għamluh biex ma jorbtux lill-udjenza b'interpretazzjoni fissa ta' dram. Kull membru tal-udjenza jista' jaħseb li jrid u jinterpreta dak li jrid. Aħna dawn il-physical parts ħloqnihom minn xejn, just poġġejna flimkien u għamilna tipo sekwenza ta' movimenti, sa' choreography, kellna l-mużika għaddejja. Mingħajr ma rridu ħloqna interpretazzjoni għalina nfusna meta ra d-direttura l-ewwel darba kellu l-interpretazzjoni tiegħu u hekk ukoll kull membru tal-udjenza. Sara u sħaba huma l-koll żgħażagħ li l-imħabba għat-teatru waslithom għal programm edukattiv tat-Teatru Manwel Tojtoj. Programm illi tat ċans li d-direttur jaħdem ma' wuċuħ ġodda fit-Teatru Malti. Bażikament huma 6 wuċuħ kważi ġodda li forsi ma tantx narawhom daqshekk sekwit. Nies ġodda talent ġdid, idejat ġodda, ġifieri ovvjament se naraw materjal ġdid u idejat ġodda li qatt ma rajna. U għalkemm sabu appoġġ mit-Teatru Manwel billi provdilhom spazju għal provi u għall-ispettaklu, kif ukoll se jipprovdi ħlas lill-atturi, Grima qal li wieħed ma jridx iserraħ biss fuq l-għajnuna illi hawn disponibbli. Tiġġieled naqra inti tkun min jeddek li inti ovvjament issib l-opportunità u tidħol għal dik l-opportunità biex ovvjament dak li tixtieq tagħmel f'ħajtek tagħmel. A Step Forward se jittella fl-istudio tat-Teatru Manwel fit-30 u l-31 ta' Wissu u dram bħal dan iservi ta' opportunità biex tixtar iżjed fil-fond. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.